Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. F'kummenti li tal il-ġurnalisti l-ġimgħa filgħaxija brabta maloti tas-sentenza tal-Primawla Ċivili dwar l-annullar tal-konċessjoni tal-isptarijiet, il-Prim Ministru Robert Abela ta' ċertezza li tkun xi tkun l-eventwalità, is-servizz mediku fl-isptarijiet se jibqa' jingħata u l-impjieg tal-ħaddiema huwa garantit. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern stess se jressaq talba biex it-tnejn li ġej fil-Parlament issir diskussjoni dwar id-deċiżjoni u s-servizzi li jagħtu l-isptarijiet. Li nista' niżgura huwa tkun xi tkun l-eventwalità, is-servizz se jibqa' jingħata, jiġifieri s-servizz mediku, l-impjiegi tal-ħaddiema kollha huma garantiti u nhar it-tnejn ukoll fil-Parlament ser inkunu qegħdin irresqu l-quddiem talba biex nhar it-tnejn stess id-deċiżjoni tal-lum il-konċessjoni b'mod ġenerali, jiġifieri s-servizz b'mod ġenerali li jagħtu l-isptarijiet jiġi diskuss fil-Parlament se nkunu qed nagħmlu dik it-talba aħna stess. Dr. Abela tkellem ukoll dwar kif is-sibt filgħodu iddaħħal records biex jonqos il-perjodu ta' żmien stipulat għal appell li jista' jitressaq. Il-Prim Ministru qal ukoll li jekk jitressaq appell, il-Gvern se jagħmel talba biex dan jinstema' b'urġenza. Ser inkunu qegħdin indaħħlu records fil-qorti fejn se nkunu qegħdin nitolbu illi jitnaqqas jiġifieri jiġi akkorċjat il-perjodu tal-appell bil-liġi kulħadd għandu dritt ta' 30 ġurnata biex jappella, ħanamlu talba lil qorti biex dak l-appell, it-terminu tal-appell ikun se jiġi imnaqqas. Jekk eventwalment jidħol appell, se nagħmlu talba wkoll biex jinstema' dak l-appell jinstema' b'urġenza sabiex il-kwistjoni tiġi definita b'mod definittiv. Il-Prim Ministru Robert Abela nnota li l-qorti ħassret 4 ftehimiet li saru meta hu lanqas biss kien membru parlamentari. Saqsejtni jekk il-pożizzjoni tiegħi jixtenibbli, nista' ngħidlek huwa illi l-qorti ħassret 4 ftehimiet, 2 minnhom datati 2015, 2 l-oħra datati 2016 dakinhar jinaqqas biss kont għadni membru parlamentari.